Fil-Knisja Parrokjali Marija Annunzjata f'Ħalbalzan ingħatat l-aħħar tislima lill-ex plejer tat-Tim Nazzjonali Malti u ta' Sliema Wanderers Semi Nicol. Spikkat il-preżenza ta' bosta persuni mitħla fl-isport minn ex-plejers għall-amministraturi u oħrajn li b'xi mod matul il-karriera kellhom rabta ma' Semi Nicol, inklużi wkoll ġurnalisti wara li fit-tmiem il-karriera kien ta' kontribut tekniku f'ġurnali u televiżjoni. Fuq kollox spikka wkoll il-fatt li kienet ix-xewqa tal-familjari illi kienu bosta bil-flok tal-isport li jipprattikaw jew ta' min jissapportjaw. Semi Nicol miet nhar it-tlieta 18 ta' April fl-età ta' 88 sena. Karriera mill-aqwa ma' Sliema Wanderers fejn f'135 partita rebaħ 4 kampjonati u darbtejn l-FA Trophy kif ukoll bejn l-1955 u l-1958 kien l-aqwa skorer tal-kampjonat Malti. Jibqa' nfakkar ukoll fuq kollox għat-tieni gowl illi kien skorja fl-ewwel partita tat-Tim Nazzjonali Malti fl-1957 fit-telfa ta' 3-2 kontra l-Awstrija.